Min total ta' 57 miljun mewt fid-dinja 6 snin ilu, 63% kienu kkaġunati minn mart illi ma jittieħedx. Jiġifieri mart bħal dak relatat mal-qalb, id-dijabete u kanċer. Sal-2020 dawn l-imwiet se jiżdiedu. Malti għall-ewwel pajjiż li ħareġ bi pjantazzjoni dwar l-ikel u n-nutrizzjoni, konformi ma' politika aġġornata tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa. Permezz tal-pjan għandha tiġi żviluppata sistema li tissorvelja l-konsum tal-ikel. Dan flimkien ma' studji fil-laboratorji biex jipprovdu għarfien dwar min xiex huwa magħmul l-ikel. Għandhom jiġu mwettqa studji ta' fattibilità dwar prezzijiet biex jinħolqu inċentivi li jiżguraw l-affordabilità u l-aċċessibilità tal-ikel tajjeb għas-saħħa. L-agrikoltura u s-sajt għandhom jiġu involuti aħjar biex ħut, frott u ħxejjex friski ikunu aktar aċċessibbli. Minnaħa se tibda ssir ħidma fuq mekkaniżmi li jillimitaw il-melħ, zokkor, xaħam u ċertu aċidi fl-ikel Malti u dak importat. Minnaħa l-oħra se jkomplu jinħolqu inċentivi favuri treddieħ bħala l-ikel esklusiv ta' trabi sakemm jalqu 6 xhur. Il-pjan jinkoraġġixxi żieda fl-inċentivi biex fl-iskejjel jiġi promoss l-ilma minflok xorb bit-zokkor u aktar attività fiżika. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa, Chris Fern, sar li waħda mill-ikbar sfidi se tkun il-ħolqien ta' bilanċ bejn il-qasam industrijali u dak li huwa verament tajjeb għal min jikkonsma. Fejn jidħlu gruppi vulnerabbli bħall-anzjani għandhom jiġu indirizzati sitwazzjonijiet li jistgħu iwasslu għal malnutrizzjoni. Dan jgħod fost oħrajn għal nies fl-isptar, fid-djar apposta u fil-komunità. Qasam ieħor jinvolvi l-pressjoni favur ċertu ikel li ssir fuq tfal minn mezzi tax-xandir u l-midja soċjali. Din it-tip ta' pressjoni għandha tiġi evalwata, imnaqsa u monitorjata. Fuq kollox il-pjan se jkun sorveljat biex jiġi żgurat li l-azzjonijiet isiru skont iż-żmien stabilit u fil-limiti tal-baġit allokat.